Kemm hi festa sabiħa din il-festa li tiċċelebraw intom hawnhekk f'din il-parroċċa. Il-festa ta' Marija tad-Dar, ta' Marija ta' Loreto, Marija Mara tad-Dar. Kemm hi festa sabiħa. Kieku Ġesu u Marija flimkien it-tnejn li huma jiġu fid-dar tagħkom bħalma marru fit-tiġ ta' Kana fil-Vanġelu li għadna kif smajna. U Marija mara attenta, tibda tinnota il-familja tagħna, ir-relazzjonijiet ta' bejnietna, id-dar tagħna kif inhi, kif nitkellmu ma' xulxejn, kif niġġieldu ma' xulxejn, kif nirrelataw mat tfal tagħna, kif jirrelataw l-aħwa bejniethom. Kieku Marija u Ġesu x'jgħidu bejniethom? X'jgħidu bejn? Naħseb li hija mistoqsija interessanti għax tagħmel il-Vanġelu li għadna kif smajna, tagħmlu l-istorja tagħna. Tagħmlu l-Vanġelu tagħna. Kieku x'jgħidu bejniethom? Kieku Marija x'tgħidlu lil Ġesu? X'tgħidlu li jonqos fid-dar, fil-familja tagħna lil Ġesu? Aħsbu ftit. Naħseb tkun riflessjoni tas-sew sabiħa li jekk jirnexxielkom issibu risposti għalija, ibqgħu ċerti li l-festa tkompli ssejr iktar b'saħħitha u qawwija fid-dar tagħna, fil-familja tagħna. Mhux biss fir-raħal fil-parroċċa, imma fil-familja tagħna. X'taħsbu? X'taħsbu li jonqos fil-familja? Forsi jista' jonqos ftit umiltà min-naħa ta' xi ħadd. Forsi hemm xi ħadd li huwa superb ħafna, ma tistax tkellmu għax jaħtfek, jibilek. Forsi hemm bżonn li xi ħadd jitgħallem jaħfer ftit iktar. Forsi hemm bżonn li xi ħadd jibda jmitt idu ftit iżjed fil-familja. Forsi hemm xi ħadd li jistinka jaħdem minn filgħodu sa filgħaxija, jimpenja ruħu jew timpenja ruħha aktar x'ħafna drabiet kullhom, u forsi xi ħadd ieħor jew oħrajn jibqgħu iktar lura. Forsi Marija titkellem ma' Ġesu u tgħidlu dawn għandhom xi jgħidu mal-ġirien. Forsi Marija titkellem ma' Ġesu u tgħidlu dawn l-aħwa ma jitkellmux bejniethom. Forsi Marija lil Ġesu tgħidlu ara kif tagħmel għax dawn ma jkellmux il-ġenituri tagħhom. U nistgħu nibqgħu sejrejn naħseb li kull familja hemm l-imbejt xi ftit imbejt nieqes f'kull familja. U l-festa tiġi biex inħallu lil Marija u lil Ġesu jagħtuna l-imbejt il-ġdejd. U dan l-imbejt il-ġdejd fi kliem ieħor ifisser jagħtuna iktar paċi fil-familja. Jagħtuna iktar ferħ fil-familja. Tgħiduli aħna għandna l-mart fil-familja. Għandna problemi ta' saħħa fil-familja. Kemm nixtiequ li Ġesu u Marija jiġu u jagħmlu miraklu fil-familja tagħna. Hija mistoqsija li aħna rridu nagħmlu lil Marija u lil Ġesu. Hija talba li aħna rridu nagħmlu lil Marija u lil Ġesu biex ifejqulna l-mart tagħna. Imma hemm ukoll talb ieħor madwar il-mart, madwar il-problemi ta' saħħa fil-familja tagħna. Pereżempju, kemm aħna ġenerużi mal-persuna li hija dgħajfa, li hija fiżikament marida, kemm nippruvaw nħobbuha lil dik il-persuna, jew kemm taqbżilna malajr ma' dik il-persuna, kemm nieħdu paċenzja forsi b'xi ħadd li jara biss swiet, jara biss dwejjaq. Aħna kieku nixtiequ li l-persuna forsi li għaddejja minn marda, forsi mentali tinbidel malajr, imma m'għandniex kontroll fuq kollox. Però nistgħu nitolbuh lil Mulej Ġesu. Nistgħu nitolbuha lil Marija, lil Mulej Ġesu bl-interċessjoni ta' Marija tad-Dar. Nistgħu nitolbuhom biex jagħtuna iktar imħabba, iktar paċenzja, iktar modrija
lejn dawn il-persuni. Serħu raskom li Ġesu u Marija iridu li l-familji tagħna wkoll jagħtuna l-imbejt il-ġdejd, l-imbejt tal-ferħ. Serħu raskom. Imma jien nixtieq niġbor dan kollu f'kelma waħda. F'kelma waħda. U li min din il-kelma? Għaliex Marija, Ġuseppi u Ġesu għaliex kienu familja minkejja li għaddiet minn problemi u diffikultajiet, familja ta' nies kuntenti. Għaliex taħsbu? Fejn hu s-sigriet? Fejn hu s-sigriet? Kienu jmorru għal marċijiet u jixorbu xi ħafna birra jew ħafna whisky jew ħafna alkohol biex iħossuhom happy. Kienu jmorru Marija, Ġuseppi u Ġesu forsi fejn fien. Isifru jitilqu l-barra mill-pajjiż tagħhom biex iksiru kuntenti. Dak ukoll importanti mela le. Meta magħmul bil-moderazzjoni, meta magħmul bis-sens, meta magħmul biex wieħed jirkupra jerġa' jiskopri s-sens ta' familja mingħajr eżaġerazzjonijiet, dak ukoll importanti, però mhux biżżejjed għall-ferħ. Mhux biżżejjed għall-ferħ. X'inhu s-sigriet tal-ferħ? Is-sigriet tal-ferħ fit-tiġ ta' Kana x'kien? Il-preżenza ta' Ġesu. Is-sigriet tal-ferħ fil-familja ta' Nażaret x'kien? Il-preżenza ta' Ġesu, il-preżenza ta' Alla. Jekk inbedu lil Alla mill-familji tagħna, serħu raskom li nkunu bdejna t-triq, nkunu bdejna nimpenjaw ruħna biex ikollna familja mdejqa. Inkunu qegħdin nimpenjaw ruħna biex ikollna familja mimlija problemi. Jekk inbedu lil Alla, jekk tridu lill familja tagħkom ikollha ħafna nkwetu ħafna problemi, bedu lil Alla minn ħajjitkom. Very easy. M'hemmx affarijiet ta' barra minn hawn x'tagħmlu. Sempliċi ħafna. U bil-maqlub. Jekk irridu li l-familja tagħna tkun familja li l-membri tagħha jkollhom il-paċi f'qalbhom, żommu lil Alla ġunofskom. Żommu lil Alla ġunofskom. Kemm tkun kuntenta Marija, kemm tkun kuntenta l-Madonna tal-Loreto. Kieku din il-festa sservi pereżempju biex nitolbu iktar fil-familji tagħna. Biex ngħidu iktar it-talba tar-Rużarju fil-familji tagħna. Kemm tkun kuntenta iktar il-Madonna tal-Loreto. Kieku din il-festa sservi biex nieħdu l-impenn li ma nħallu qatt il-qudisa tal-ħadd. U fejn hu possibbli l-qudisa ta' kuljum. Għax Alla żommu fil-familja tiegħek, mhux billi toqgħod taħseb, jew billi tgħid iwa jien irid inżommu fil-familja tiegħi, mhux daqshekk ħażommu fil-familja tiegħek. Tiddeċiedi li żommu fil-familja tiegħek, tagħmel għażliet biex Alla jkun fil-familja tiegħek. Kemm tkun festa sabiħa, il-festa tas-sena, li kieku kull familja li hawn f'Ajnsielem, li hawn fir-Raħal, tiddeċiedi li b'xi mod iddaħħal tagħmel iktar wisa għal Alla fid-dar tagħha. Hekk ħafna drabi aħna qabel kien ikoll l-antiki tagħna kien ikollhom ħafna santi, ħafna slaleb, ħafna. Issa llum kważi warrabna kollox. Interessanti għax mhux għax warrabna l-kwadri jew is-santa, għax forsi naraw antik, mhux dejk, imma mas-santa ħafna drabi joħroġ Allata u toħroġ il-Madonna. Ħafna drabi joħroġ is-sens tal-Alla mill-familja. Qabel l-antiki tagħna kien ikollhom ixbijat tal-qaddisejn, ixbijat ta' Ġesu u ta' Marija f'kull kamra tad-dar tagħhom, f'kull kamra tad-dar ta' illum għandna santi oħrajn, però dawn qegħdin iġibu iktar paċi. Dawn qegħdin iġibu fil-familja tagħna iktar għaqda, iktar imħabba bejnietna, iktar sbuħija, iktar kuntentizza, iktar serenità. Jew inkella kuntent li għandi biċċa pittura tiswa l-eluf tal-euros, imma mbagħad bl-inkwetu bit-trabil mar-raġel, u bl-inkwetu bit-trabil mommu ma' missieru, u bl-inkwetu bit-trabil ma' tfal. X'tiswa? X'tiswa? Dik il-biċċa pittura ta' €1000 jew iktar li għandek id-dar opra sabiħa. Jekk imbagħad fir-relazzjonijiet ta' bejnietna
aħna daqshekk cheap, aħna daqshekk foqra. X'tiswa l-festa? X'tiswa l-festa? Jekk Alla ħares qatt, Alla ħares qatt, Alla ħares qatt. It-tfal tagħna fil-festa jibdew għall-ewwel darba l-vizzju tal-alkohol. X'tiswa l-festa? X'tiswa l-festa? Jekk Alla ħares qatt l-adolescenti tagħna imissu ma' droga propju fil-festa. X'tiswa l-festa? Iġġib iktar ferħ, jew iġġib iktar inkwiet. X'tiswa l-festa? Jekk il-miżżewġin żgħar tagħna jinqdew bil-festa biex bejn grokk u ieħor jew bejn sigarettu ieħor jispiċċaw biex iħarsu lejn uċuħ oħra lilien minn tal-mara jew tar-raġel tagħhom. X'tiswa l-festa tal-Madonna tal-familja, tal-Madonna tad-dar? X'tiswa l-festa? X'tiswa l-festa? Jekk tiġi l-festa u jien lill-ommi ma nkellimhiex għax ħallit li piet inqas milli ħallit il-ħija. X'tiswa l-festa? Jekk jien lill-ommi ma nkellimhiex jew il-missier irrabjat għalih għax tiegħi mhux fil-faċċata, mhux bil-faċċata kbira il-qata li ħallili. X'tiswa il-festa? Jekk tħalli iktar inkwiet fil-familji milli paċi u ferħ. Jew inkunu nies bis-sens nirraġunaw u nitolbuha lil Madonna ta' Loreto biex iġġibilna lil Ġesu fil-familja tagħna. Ibqgħu ċerti li lil Ġesu fit-tieġ ta' Kana ħaditu ommu, ħaditu Marija. Ibqgħu ċerti. Kien għadu ħireġ Ġesu fil-ħajja pubblika tiegħu għadu qed jibda. Allura dawn l-arajjes kienu jafu lill-ommu mhux lilu. Serħu raskom, intom li tħobbu lil Madonna ta' Loreto. In-nies ta' insielem li jħobbu lil Madonna ta' Loreto. Ħallu lil Marija iddaħlilkom iktar f'darkom lil Ġesu. Ħallu lil Marija iddaħlilkom iktar f'darkom il-preżenza tal-Alla. Jekk Alla jkun preżenti, m'hemmx għalfejn imbagħad ninsa, m'hemmx għalfejn il-festa biex ninsa ftit il-problemi jew id-dwejja u l-inkwiet. M'hemmx għalfejn id-baħrejt u l-esaġerazzjonijiet. Imma l-moderazzjoni, is-sens komun, il-modestja fil-ħwejjeġ, fl-ikel, tkun biżżejjed. M'hemmx għalfejn nagħmel affarijiet li mhux is-soltu nagħmilhom għax dawk iħalluni iktar imdejjaq u iktar vojt milli jkunu sibuni. Marija ta' Loreto tidħol għall-familji tagħkom, imma mhux biss. Tidħol f'kull familja tagħkom u ddaħħal magħha lil bina Ġesu.